Jien Antonella Grima, speċjalista ta' saħħa pubblika u nutrizzjonista. U llum ħanitkellem dwar dak li jkun x'għandu jagħmel meta tissegwi dieta li hija plant-based. Ħafna drabi n-nies jibżgħu forsi anke minħabba dawk li madwarhom meta jkunu qegħdin jieklu dieta li hija prinċipalment bbażata fuq il-pjanti li qegħdin jiġu inqas sustanzi milli għandhom bżonn. Però nistgħu bħalma nafu ħafna mill-benefiċċji kif qegħdin taraw marajja hawnhekk ħafna mill-benefiċċji tal-ikel jinsab fil-pjanti fajtonutrients fil-pjanti qegħdin u dawk li għandhom il-kapaċitajiet li jfejquna u jgħinuna biex intejmu saħħitna u ġbitajiet importanti li l-pjanti jkunu protagonisti fid-dieta tagħna. Ċert affarijiet, però rridu noqogħdu attenti li nkunu qegħdin nissostitwixxuhom, pereżempju jekk aħna m'aħniex qegħdin nieklu prodotti tal-annimali. Irridu nieħdu supplement tal-vitamina B12 importanti. Tajb li naraw li l-ħadid tagħna jkun tajb, pereżempju nagħmlu test għad-dem darba fis-sena naraw li l-ħadid u wkoll il-B12 u l-folic acid, folic acid m'għandix problemi qed niklu pjanti, hemm il-B12 u l-ħadid ikunu tajbin. U jekk naraw li mill-milli kelli jkun biżejjed mhux għalfejn nieħdu supplement, però ġeneralment ir-rikomandazzjoni li B12 nieħdu supplement għalija. Xi ħaġa oħra li nistgħu anzi importanti li nirreplejsjaw meta qed insegwu dieta li tkun plant-based li nieħdu biżejjed omega 3 tat-tip DHA u EPA. U daw jinsabu fl-alga, jiġifieri jekk aħna iddeċidejna li ħan naqtaw il-ħut minn dieta tagħna, irridu nirreplejsjaw billi nieħdu DHA u EPA li jinsabu fl-alga. Saw niklu l-alga pereżempju, jew kra nistgħu nieħdu supplement li fiha il-DHA u EPA. Bħala affarijiet oħra li ġuni f'moħħi, jekk aħna pereżempju tajna l-dairy products, irridu naraw li d-dairy replacements li nieħdu, pereżempju ta' soj jew tofu, jkun fih il-kalċju, ġifieri meta naraw il-label, naraw li hemm miktub kalzjum fuqhom, ħa jkun nafu dawk huma fortified bil-kalċju. U bħala porzjonijiet, żewġ porzjonijiet ta' dairy replacements fil-ġurnata huma biżejjed m'hemmx fejn nieħdu ammont kbir. Dawk naħseb huma l-iktar importanti meta aħna tinsegwu dieta li tkun iktar prinċipalment bbażata fuq il-pjanti, hija m'għandhomx għalfejn tinkwetaw. Bħal kull tip ta' dieta, importanti li d-dieta tagħna tkun bilanċata u tinkludi il-food groups kollha, ġifieri jkun hemm il-ħaxix, il-frott, sorsi ta' proteini, sorsi ta' karboidrati u jekk mhux qed nieħdu dairy, nieħdu dairy replacement biex nissupplixxu l-ammont ta' kalċju fid-dieta tagħna. Grazzi.